Il-Partit Nazzjonalista lest li investi fl-ambjent u lest li treġġaw lura l-abbużi li qed isiru minn entitajiet governattivi u saħansitra ministeri. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-okkażjoni ta' Jum l-Ambjent, il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent Robert Cutajar qal li l-Partit Nazzjonalista qed jibgħat messaġġ li l-ambjent hu priorità għal kwalità tal-ħajja aħjar għall poplu Malti. Għalli mill-Oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista ressaq diversi proposti konkreti, fosthom l-abbozz ta' liġi sabiex titjib trasparenza fl-era, iżda l-Gvern iddeċida li jarmi dan l-abbozz li kellu wkoll l-appoġġ ta' 6 qdiet ambjentali ta' numru ta' ġurnali u saħansitra tal-eks Prim Ministru Laburista Alfred Sant. Huwa faħħar laqda Nature Trust li għal dawn l-aħħar snin qed ittella l-attività Ekoskola fl-iskejjel Maltin. Awguraw koll il-Xandru Kassar, student li se jkun rappreżentant ta' Malta fil-Konferenza Internazzjonali Youth for Climate, u wara solidarjetà mal-avukat Claire Bonello li sfat fil-mira tal-esponent laburista Jason Mikallef tal-li tkellmet favur l-ambjent u kontra l-eċċessi ta' żvilupp bla rażan. Robert Cutajar kompla li l-Oppożizzjoni se tressa abbozz ieħor ta' liġi din id-darba biex inqata' l-abbuż minn entitajiet governattivi u ministeri li kull xogħol qed ikun ta' parsi ta' emerġenza u jaqbżu l-ħtieġa li japplikaw għal permessi tal-ippjanar u żvilupp. Qegħdin nipproponu li se nresqu wkoll Private Members Bill fil-Parlament biex dawn l-abbużi jiġu eliminati. Mhuwiex aċċettabbli fejn hemm lok li jsir xogħol b'emerġenza isir. M'għandhom l-ebda privileġġi aktar minn kull ċittadin ieħor iridu jobdu iħarsu r-regolamenti u għalhekk minn issa fl-Oppożizzjoni se nkunu qed nitolbu tibdil fil-liġi eżistenti. Min-naħa tiegħu l-kellim tal-Oppożizzjoni għal Għawdex Chris Sajt qal li bħal m'għamel fil-passat meta kien fil-Gvern, Partit Nazzjonalista fil-Gvern jinvesti fl-ambjent. Chris Sajt irrifera b'mod partikolari għal wieda tal-Partit Nazzjonalista li akkwista l-art f'Fondo ir-Rumien sabiex din issir art pubblika. U qal l-impenn tal-Partit Nazzjonalista u li din l-art tinbidel f'Park Nazzjonali miftuħ għal kulħadd. Fakkar kif Għawdex huwa nieqes minn dan it-tip ta' spazji pubbliċi u Gvern Nazzjonalista fil-passat kien beda dan il-proċess billi jagħlaq il-miżbla tal-qortin u beda il-proċess ta' riabilitazzjoni sabiex il-post li kien ġerħa ambjentali jinbidel f'Park Nazzjonali. Sfortunatament il-Gvern Laburista ma komplix dan il-proġett. Infakkar li ftit iktar minn sena ilu l-Oppożizzjoni resqet mozzjoni biex inħatar Kumitat Parlamentari dwar l-affarijiet ta' Għawdex, mozzjoni importanti li sabet l-appoġġ tal-Gvern, ma setgħux jagħmlu mod ieħor milli appoġġjawha, illi dan il-Kumitat f'din is-sena qed jiltaqgħu qed jiddiskuti materji li jolqtu l-Gżira Awċija li jolqtu il-ħajja tal-Awċin. Chris Sajt appella wkoll biex il-Gvern jagħti widen għar-rapport tal-14 sindku tal-lokalitajiet tal-Gżira Awċija dwar l-iżvilupp bla rażan li qed isir f'Għawdex. Fakkar li s-sindki elenkaw 38 rakkomandazzjoni li wħud minnhom jistgħu jiġu implementati b'mod immedjat.